Sirenessa il-Prinċipessa. F'nofs il-baħar Mediterran kienet toqgħod prinċipessa jisimha Sirenessa. Kull filgħodu Sirenessa il-prinċipessa kienet tqum tagħmel xara. Darba waħda wara li għamlet xara marret fuq ġebla u għadet taħseb x'ħad tagħmel matul il-ġurnata. F'daqqa waħda minn wara il-ġebla ħareġ Gaspru il-Granċ. Klik, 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 l-għodwa tajba Sirenessa, għalila Gaspru il-Granċ, x'inti tagħmel hawn, mela ma tafx li illum eluq sninek? Kif insejt, qalet Sirenessa, dak il-ħin Sirenessa il-prinċipessa marret għand ir-re. Ara waslet Sirenessa il-prinċipessa tiegħi qal ir-re. Auguri, auguri, auguri xewqa sbieħ. Kantala ir-re. Grazzi papa, wiġbitu Sirenessa. Għandi sorpriża lik għala għajnek għalilla r-re. Kif fetħet għajnija sabet kaxxa tat-teżor. Ma li fetħet il-kaxxa stema liħen ikanta. Auguri, auguri, auguri xewqa sbieħ. Fil-kaxxa tat-teżor kien hemm ħafna deheb u kien hemm ukoll koruna tleq. Hekk kif kienet qiegħda tilbes il-koruna tisma' lil ħbieb tagħha jkantawla. Auguri, auguri, auguri xewqa sbieħ. U l-ħbieb tagħha għadu jilagħbu u jgħumu flimkien. Imbagħad Sirenessa marret titbantan mal-ħbieb tagħha Sandro u ma' Herb il-Ħuta. Wara Sirenessa rat kannella fuq il-konolla sabet ħafna arzel marbut b'żigarelli koloriti. Sabet ġal-arzel Sirenessa l-prinċipessa.